Tajb naqraw salm ieħor. C.S. Lewis, l-awtur Ingliż, jgħid għalfejn għandi naqra s-salmi għall-istess raġuni li ġielet il-David jisfen. Tiftakru meta żifen David meta tant kien ferħan li ġab l-arka tal-mulej f'Ġerusalemm, kien ferħan fil-mulej. U s-salmi jatuna 1000 raġun għalfejn għandna nitennew fil-mulej. Illum se naqraw salm 121 tajjeb dwar kif Alla jipproteġina minn kull ħażen. Jaqanja tat-telat, ċoj kienu l-lut fl-antik kienu ikantawa huma u jivvjaġġaw lejn Ġerusalemm biex hemmhekk josservaw il-festi tagħhom. Tajjeb? Naqraw flimkien. Jien se nerfa' għajnejja lejn il-muntanji. Mnejn se tiġi l-għajnuna tiegħi? L-għajnuna tiegħi tiġi mingħand Jahwe li għamel is-sema u l-ard. U mhux se jippermetti li sieqek tiżloq. Min iżommok mhux se jonos. Ara, min iżomm mill-Iżrael la mhu se jonos u lanqas jorqod. Jahwe huwa l-għassies tiegħek, Jahwe u dellek fuq lit il-leminija tiegħek, ix-xemx mhix se tolqtok binar lanqas il-qamar bil-lejl. Jahwe se jipproteġik minn kull ħażen u se jżomm lil ruħek. Jahwe se jassess il-ħruġ u dħul tiegħek minn issa u għaddejja. Amen. Missiera smawiet. Torbuk sabiex tatina qalb miftuħa għal kelmtek, għamel li l-ispirtu tiegħek ta' bilħaq jatina illi dan il-kliem ispirat ikun ta' sosten għalina il-kol kemm aħna fiċ-ċirkostanzi personali tagħna. Nitolbuk sabiex ta' bilħaq il-kelma tiegħek insibu fiha ħwejjeġ illi jimmarraviljawna, ħwejjeġ illi iferħu lir-ruħna. U da tolbuh f'ġiebnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Meta kont għadni l-iskola, wieħed mill-poeti Maltin favoriti tiegħi kien Rużar Briffa. Rużar Briffa kien fatti professur tal-Mart tal-Ġilda u kien ħobb imur il-barrakka ta' fuq u wara li jiekol il-pastizzi kien il-borża tal-pastizzi kien jaqbad pinna u jikteb xi 4 versi fuqha. Dik il-tip ta' poeżija qasira u konċiża, poeżija personali nsejħulha lirika. Poeżija jirġa' mill-qalb. Tajjeb? U din hija proprjament salm 121 hija proprjament lirika. Infakkarkom is-salmi huma poeżiji. Poeżiji li tista' tkantom, il-lut kienu jkantawhom. Tajjeb? U din għal qosor tagħha u għal sentimenti personali li l-awtur ma nafux minn kien. L-awtur jesprimi hija poeżija lirika. Poeżija lirika suppost tolqotna, suppost tkellimna fil-qalb. Suppost tħalli impatt fuqna għal mod kif l-awtur qiegħed jgħaddilna l-emozzjonijiet tiegħu, il-ħsibijiet tiegħu b'mod personali. Jien se nerfa' għajnejja lejn il-muntanji. Għandna din il-lirika allura illi qiegħda qed jgħidilna li għalkemm aħna naturalment nippruva nsibu l-għajnuna tagħna f'kollox, fina nfusna, f'ħaddieħor, qed ifakkarna illi l-għajnuna tagħna, l-għajnuna ġenwina, is-sokkors illi ta' bilħaq jagħmlilna l-ġid fil-ħajja, ma nistgħu nsibuh imkien jekk mhux f'Alla waħdu. Alla infinit, Alla li huwa Alla personali tagħna, fakkarkom kif matul il-żminijiet Alla għaraf li hu nnifsu bħala Alla ta' Abraham, Alla ta' Isaac, Alla ta' Ġakob. Illum narfuh bħala Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. U Alla identifikat magħna, Alla li jinteressah, jimpurtah minna. Jaf minn xi aħna għaddejjin. U allura meta s-salmista qed jgħid jiena se nerfa' għajnejja lejn il-muntanji. Mnejn se tiġi l-għajnuna tiegħi. Jaf li huwa dajjef, fina nfusna aħna debboli, għandna trappu rmied bażikament. U allura minna nfusna hemm bżonn il-xi ħadd biex inserħu fuqu. Mnejn se tiġi l-għajnuna tiegħi. Nistgħu ngħidu jiena se nerfa' għajnejja lilin mill-muntanji. U ċoħe,
sejdilna illi l-għajnuna tiegħi ma nsibiex f'affarijiet ta' dinja imma huma lilin. Però naħseb jiena jekk nistudjawha sewwa u nqabblu dal jgħid ma' anke xi salmi oħra, nindunaw li l-muntanji hawnhekk qed jirreferi għal muntanji jew l-għoljiet illi idawru l-Ġerusalemm. Ġerusalemm kif tafu hija mdawra bl-għoljiet. Isa qiegħda f'din il-benniena ta' għoljiet. U allura meta qed jgħid jien se nerfa' għajnejja lejn il-muntanji jew l-għoljiet, qed jgħid illi naf f'liema direzzjoni għandi ndawwar ħarsni. Naf għand min irrid nirrikorri biex insib is-sostenn għal ruħi. Ġerusalemm. Għaliex Ġerusalemm il għaliex Alla rabat ismu ma' Ġerusalemm. Anke fl-istat etern wara li tispiċċa d-dinja u Alla ġeddet il-ħolqien tajjeb l-abitazzjoni tal-qaddisin tal-fidili tiegħu tissejjaħ Ġerusalemm il-ġdida. Ġerusalemm il-ġdida li tinżel mis-sema mingħand Alla tagħna. U allura hawnhekk qed jgħid mnejn se tiġi l-għajnuna tiegħi? L-għajnuna tiegħi tiġi mingħand Jahwe li jagħmel is-sema u l-ard. Għandna dikjarazzjoni diretta, bla mistħija, bla ebda riserva, naf għand min għandi nfittex l-għajnuna tiegħi. Il-fatt li nerfa' għajnejja qiegħed jesprimi d-dipendenza tiegħu. Jekk għandek tifel u għandu bżonn xi ħaġa ma tmissieru irid jerfa' għajnejh. Però anke Lut niftakru meta kienu jitolbu kellhom drawa sabiħa li jerfgħu għajnejhom. Issa aħna flok nerfgħu għajnejna imbaxxu rasna u nagħlqu għajnejna. Huma t-tnejn modi kif aħna qegħdin nuru l-reverenza tagħna li Alla. Tajjeb, il-Lut meta kienu jerfgħu għajnejhom lejn is-sema kienu qegħdin juru illi mulej jiena niddependi fuqek. Xi ħaġa li għamilha Ġesu meta darba ġabulu wieħed trux li kien ibagħat biex jitkellem ħadu fil-ġenb mill-ġemgħa tan-nies u qiegħed subaħ f'widnejh u beżaq u mess il-sienu u huwa ħares lis-sema tniet u qallu effata jiġifieri infetaħ. Hemmhekk jekk ikollna naqraw between the lines nifhmu li meta Ġesu ħares lis-sema qal talba lil Alla. Li anke meta kien quddiem il-qabar tal-Lażru, preċiżament qabel ma qajmu mill-mewt, għal darb'oħra b'mod sinifikanti naqraw bad neħħew il-ġebla mill-post fejn il-mejjed kien qiegħed u Ġesu refa' għajnejh il fuq u qal missier niż-żeħħajr tal-Ismajli. Ġesu kien jaf min hu l-għajnuna tiegħu u rrikorra għandu. Anke fl-istess Vanġelu meta kien fil-ċenaklu mal-Apostli qabel ma talab jgħidilna dal-kliem tkellem Ġesu u refa' għajnejh lis-sema u qal missier waslet is-sija, igglorifika lil-ibnek. Għal darb'oħra refa' għajnejh. Hija ġest simboliku ħajdulu hekk, però sinifikattiv li aħna qegħdin nuru iva nafu illi huwa tajjeb għalina illi l-għajnuna tagħna nfittxuha mingħand il-mulej. Huwa wkoll onorabbli għal Alla. Għaliex? Għax Alla huwa Alla ħanin li jridilna l-ġid tagħna. Huwa onorabbli għal Alla. Meta nżommuh fi qlubna bħalma hu tassew. Kif inhu Alla? Huwa s-sit omnipotenti. Huwa s-sit li jista' kollox. Huwa l-ħallieq tas-sema u l-art. U li jagħmel is-sema u l-art. Issa, bet inti tagħmel xi ħaġa għandek ma sudaxxa, tajb u ħajamillek mejda, x'irid jagħmel? Irid imur jixtri l-injam, jixtri l-kolla, jixtri ħafna affarijiet biex ikun jista' jagħmel minn materjal li ma għandux irid jakkwistah minn x'imkien ieħor. Meta Alla għamel is-sema u l-art, kif għamilhom? Mix-xejn. Mix-xejn. Salm 33 vers 8 jgħidilna l-mulej huwa tal-biża' fl-art kollha ħad titbażża minnu kull min jagħmar fid-dinja għax hu tkellem u d-dinja saret u ordna u hi twaqfet.
Hawnhekk naraw l-omnipotenza tal-Alla ġvera mifruxa quddiem għajnejna sal-ġurnata tal-lum kull fejn ndawru l-ħarsa tagħna naraw l-emil ta' Alla. Alla huwa l-omnipotenti u aktar minn hekk huwa Alla favur tagħna. Favur niesu. Wallu bħassa l-mista nerfa' għajnejja lejn il-muntanji. Dak is-sens ta' afdar aħna f'xi ħadd irridu nafdaw. Tajjeb, xi wħud jafdaw fihom infushom. Jaħsbu li huma suffiċenti għal kull emerġenza li tista' tinqala. Il-Kristjan jiddikjara bħal dan is-salmista li jiena nafda fil-mulej. Nerfa' għajnejja lejn il-muntanji. Il-fidi tiegħi malma mill-Iskrittura tarrafni illi fil-mulej kollox se jkun sew. Kollox se jkun sew. U dan il-poeta illi ħallilna din il-lirika tant sabiħa. Fi ftit kliem qed jgħidilna mill-esperjenza u mill-eżempju tal-fidi tiegħu qed jagħtina 7 raġunijiet. 7 raġunijiet għala jmissna nqiegħdu l-konfidenza tagħna f'Jahwe waħdu. F'Alla l-imbierek waħdu. Il-bqija tas-Salm vers 3 sa 8 jiżvolġi jagħtina ngħidu din il-kullana biex aħna nilbsuha u niddandnu biha. U ngħidu naf fejn għandi mmur, naf għand min għandi mmur biex ta' bilħaq insib l-għajnuna tiegħi. L-ewwel ħaġa, dan is-salm jiena imfakkar illi ebda korriment, ebda ħsara fiżika ma tista' tiġrili mingħajr it-tarif u l-permess tagħna. Alla jafna sa fid-dettalji tagħna. Vers 3 jgħidilna u mhux se jippermetti illi sieqek tiżloq. Għal darb'oħra nafu kemm aħna dgħajfin. Prone għall-accidenti, jridu noqogħdu b'7 għajnejn, kull fejn immorru kważi huwa perikolus, vera jew le? U allura hekk qed jgħidilna l-ewwel raġuni għalfejn għandi jiena nħares l-enloljiet, għalfejn jiena għandi insib il-mistrieħ tiegħi f'Alla għax hu mhux se jippermetti li sieqek tiżloq. Alla huwa dak li jagħtina stabbiltà mhux biss fil-ġisem imma wkoll fir-ruħ. Alla jafna u għamilna. Ruħ u ġisem. Ruħ li tagħammar f'ġisem. Walla jafna bħala persuni, jafna bisimna. Ismijietna u miktuba fuq il-pali ta' jdejh. F'salmi ieħor naqraw illi hu iżommna bħala l-mimmi ta' għajnejh. Il-mimmi ta' għajnejh, eżiż għalih. It-tieni raġuni għala nfittex l-għajnuna tiegħi f'Jahwe huwa propjament din, li Alla jibqa' attent fuqi għax m'għandux bżonn jistrieħ jew jorqod bħali. Aħna nagħmlu l-ġurnata tagħna vera, mbagħad jibdew tiġi 6, 7, 8, jibda tiġi lejja, id-9, l-10, in-nas, u x'ikollok tagħmel, ikollok tidħol torqod. Għaliex? Għax irridu nirriplenixjaw, irridu nerġgħu niġġeddu fis-saħħa fiżika tagħna. Maħniex kapaċi li nibqgħu għaddejjin bla waqfien. Alla nnifsu tagħna ġurnata fil-ġimgħa il-ħadd biex biha anke nistrieħu fiżikament. U nitalmu nistrieħu fih ukoll spiritwalment. U għarek niltaqgħu flimkien biex nirrikonoxxu illi hu l-qawwa tagħna, hu s-saħħa kollha tagħna. Alla li għamilna. Min iżommok mhux se jonos. Ara, min iżomm l-Iżrael la mhux se jonos u lanqas jorqod. Itennija għall-enfasi jgħid l-istess ħaġa darbtejn biex jisħaq fuqha. Alla mhuwiex bħalna. Aħna għandna bżonn nistrieħu, nimteddu, norqdu. Alla huwa il-missier illi qiegħed sultan fis-sema u fl-art u qiegħed attwalment imexxi kollox skont il-providenza għarfa tiegħu. Mhux biss joqgħod attent fuqi personalment ma min iżomm lill-Iżrael.
il-poplu kollu tiegħu. Il-poplu kollu tiegħu. Biex għan ngħidilkom li f'salmi oħra jgħid li hu għandu fidej il-ġnus tad-dinja. Il-ġnus tad-dinja. Issa jekk tieħu għalliem u jkollu 25 student fil-klassi, għandu ħafna vera, u wara ġurnata xogħol kif ispiċċa dak l-għalliem, eżawrit. Jejja. Marra tad-dar li kollha 3 tfal żgħar u tieħu sibu l-ġurnata kollha kif tispiċċa fl-għaxija biċċa xaruta. Vera? Għasab wara Alla li jieħu ħsieb l-Iżrael. Il-poplu tiegħu. Aħna l-Iżrael tagħna. Galatin 6 arawa. Pawlu jippronunzja barka fuq l-Iżrael tagħna. Dawk illi jemmnu f'Ġesu Kristu, il-Messija, huma l-Iżrael tagħna. U hawnhekk aħna assigurati li Alla jibqa' attent fuqna, jipproteġina. It-tielet raġuni għala għandi nfittex il-Alla bħala l-għajnuna tiegħi, Alla jipproteġini b'mod li l-għassa tiegħu ma tfallix. L-għassa tiegħu ma tfallix. Kemm il-darba naqraw dwar ħaddiema tas-sigurtà vera u joqogħdu attenti, joqogħdu għassa ħin kollu u xorta waħda jitlulhom il-ħallalin. Imma hawnhekk l-għassa talla ma tfallix. Jahwe hu l-assis tiegħek. Huwa l-assis tiegħek. L-assis personali tiegħek. Assis huwa protettur li jidħol responsabbli għal benessri ta' ħaddieħor. Qed jaħsess fuqhom biex ma tiġrilhom ebda ħsara. Tiftakru il-każ meta Kajjin qatel il-ħuħ u Alla konfrontah. U x'qallu mistoqsija li Alla kien jaf it-tweġiba tagħha. Mar tiġibu konxju tal-ħażen tiegħu u saqsih fejn uħuk? U Kajjin wieġbu qallu jaqgħu jien ħassa taħija. U dik hija l-problema tagħna l-aħba. Illi naħsbu li nistgħu naqtfu għalina nfusna, jien għandi ħajti, int għandek ħajti u ma importanix minnek. Frattant Alla hawnhekk qed jgħid illi hu l-assis tiegħek. Jekk l-Iskrittura titkellem hekk u tgħidilna biex aħna għandna nkunu bħalu, kumpassjonali bħalu, ħanina bħalu. Lanqas xara minn rasna ma taqa' mingħajr it-tarif ta' Alla. Hawnhekk għandna komfort qawwi ħafna. Wieħed jista' jitfarraġ meta niftakru li Alla hu favorina u jekk Alla hu favorina min jista' jkun kontra tagħna. Ir-raba' raġuni. Alla huwa solliev għalina. Huwa wieħed li jaħjina, huwa wieħed li jirrifreskana. Jahwe hu dellek fuq lit il-lemenja tiegħek. Ix-xemx mhix se tolqtok binar lanqas il-qamar bil-lejl. Għandna nistampa hawnhekk ta' dak il-Bedwini fid-deżert. Deżert tafu kemm ikun sħun. Ma niftakru wkoll li dawn il-poeżiji nkitbu f'pajjiż li bħal Malta fis-sajf kapaċi x-xemx tiżreġ ħafna. Iżrael u Malta għandhom isa l-istess tip ta' klima. Illi x'nagħmlu fis-sajf aħna? Ora immorru nogħmu iwa, imma normalment minn ma jkollux baħar x'jagħmel ifittex id-dell. Ifittex id-dell, ma' kull okkażjoni li kollu jfittex id-dell. Jahwe hu dellek fuq lit il-lemenija tiegħek. U għas-solliev tagħna minn dik is-sirġa, minn dik il-illa li qiegħda tektek fuqna Alla kapaċi jagħtina solliev. Imbagħad raġuni oħra. Salmista jgħidilna li Alla speċifikament iżommna mill-ħażen. Iżommna mill-ħażen. Jahwe se jipproteġik minn kull ħażen. Lingwaġġ sempliċi, però kemm fih, kemm huwa piżanti vera, ħsieb li huwa ripetut kemm il-darba fl-Iskrittura li Alla jipproteġi lil tiegħu. Salm 91 pereżempju jgħidilna peress li għamilt lil Jahwe rifuġju tiegħi imqar l-ogħla
l-amara tiegħek, ebda ħażen mhux se jiġrilek. U lanqas ebda pesta ma tiġi qrib it-tinda tiegħek. Ovvjament, b'lingwaġġ poetiku qed jgħidilna li ebda deni ma jiġrilna jekk mhux skont id-digriet ta' Alla. Da ma jfissirx illi qatt ma nbagħtu. Aħna realistiċi biżżejjed biex nifhmu illi t-tbatija, l-afflizzjoni xi ftit jew wisq hija parti minn ħajjitna. Frattant, tas-Salm qed jgħidilna li fil-providenza divina Alla jissalvagwardja lil ruħna minn kwalunkwe dannu, minn kwalunkwe deni jew ħsara li altrimenti nkunu irrovinati għall-eternità. Alla m'għandux fi ħsibu biss l-omor qasir ta' bħalissa. Alla jrid il-benessri etern tagħna. Salm 34 vers 10 jgħidilna l-istess ħsieb. Il-frieħ tal-iljuni jonqoshom u jsofru l-ġuħ, imma dawk li jfittxu lil mulej mhux se jonqoshom ebda ħaġa tajba. Ebda ħaġa tajba. Ifhem hekk. Ebda ħaġa tajba kif jaf Alla li huwa l-aħjar għalik. Ikolli nagħmel lista ta' ħwejjeġ tajba għalija nnifsi, ma tkunx taqbel mal-lista li jagħmel Alla għan-nom tiegħi. Il-ħsibiet tiegħu mhumiex l-ħsibiet tagħna. Il-modijiet tiegħu lanqas huma l-modijiet tagħna. Ma hekk aħna assigurati li iva Alla kapaċi u realment iżommna minn kull ħażen. Salm ieħor 84 jgħid nippreferi noqgħod fuq l-għadba ta' dar Alla tiegħi milli nagħmmar fit-tinet tal-ħażen għax il-mulej Alla huwa xemx u tarka. Alla jagħti grazzja u glorja, ebda ħaġa tajba ma jirrifjuta lil dawk li jimxu retti. Il dawk li jimxu dritt qudiemu fil-ġustizzja skont il-kmandamenti tiegħu, ebda ħaġa tajba Alla ma jirrifjuta. Għal darb'oħra irridu nagħtu lok għall-erf t'Alla. Alla fl-erf u fit-tieqa tiegħu hu jaf x'inhu l-aħjar għalina. Mhijiex xi ħaġa irħisa meta l-Apostolu Pawlu jgħid li aħna nafu li f'kollox Alla jaħdem għal ġid ta' dawk li jħobbuh, dawk li huma imsejħin skont il-għan tiegħu. Is-sitt raġuni għala għandi inżomm il-Alla bħala l-għajnuna tiegħi il għaliex fuq kollox Alla jippreserva lil ruħi fis-salvazzjoni. Alla jippreserva, Alla iżomm ir-ruħna fis-salvazzjoni. Iżommna imqazzin għalih, vers 7. U se jżomm lil ruħek. Ruħu ħajja prattikament huma l-istess. Nistgħu ngħidu u se jżomm il-ħajtek. Alla se jżommna ħajjin qudiemu. Alla diġà tagħna l-ħajja dejjem vera, diġà tagħna l-ħajja dejjem min jemmen fl-iben għandu l-ħajja. Min ma jemmix fl-iben m'għandux il-ħajja. Dik il-ħajja hija għall-eternità u Alla kapaċi jżommilna. L-ewwel Tessalonikin 5. Pawlu jgħid m'hemmx li Alla taslim innifsu iqaddiskom totalment. Iva għaddej minn dal-proċess li Alla qiegħed inaddafna. Moralment qiegħed jagħmilna nixbħu aktar u aktar lil Sidna Ġesu Kristu. U Alla l-Ispirtu u r-Ruħ il-ġisem tagħkom jinżammu kompluti bl-ħtija fil-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu. Se jseħħ dan, se jirnexxi dan, Pawlu kompli jgħid fidil u dak li jsejħilkom. Li ta' bilħaq se jagħmel dan. Qed jagħtina assigurazzjoni, qed jgħidulna kunu ċerti li Alla fidil għal patt tiegħu, Alla li tagħna weda illi la darba ġabarna fih danu, la darba laqamna u għamilna membri ta' Kristu, kapaċi jżommna. Fidil u dak li jsejħilkom u li ta' bilħaq se jagħmel dan. Għal darb'oħra din il-lirika allura qiegħda poġġi qudiemna raġuni kemm għandna għalfejn nitennew f'Alla. Illi huwa favur tagħna, Alla li jenna prattikament is-seba' u l-aħħar raġuni għala għandi nfittex il-Alla bħala l-għajnuna tiegħi, il għaliex il-ħarsien t'Alla fuqi ikopri
l-attivitajiet kollha tiegħi. Minn sbieħ il-jum sa nżur ix-xemx u anke matul il-lejl Alla ikopri bil-ħarsin tiegħu kull ma nagħmel. Vers 8. Jahwe se jassess il-ħruġ u t-dħul tiegħek minn issa u għal dejjem. Il-ħruġ u t-dħul tiegħek kull fejn tmur, kull fejn inti tinsab involut f'liema attività tinsab involut fija minn issa u għal dejjem. Lotjiet Alla ma jittieħdux lura. La darba Alla kisibna, xtrana, fdina għalih innifsu il-ħarsin tiegħu huwa interminabbli. Jibqa' minn issa u għal dejjem. 7 modi allura kif Alla jimmanifesta juri il-ħarsien, il-protezzjoni tiegħu fuqna. Xirrid iżjed, vera? F'Alla għandna kull suffiċenza. Għandna lil Alla u ta' bilħaq ma jonqosna xejn, il-mulew għar-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Salmi jistednuna kull darba biex aħna nafdaw f'Alla, biex aħna noqorbu lejh, biex aħna nsibu r-refuġġju tagħna u l-kien tagħna fih. Da ma jfissirx għal darb'oħra illi Alla se jgħalaqna f'xi torri ta' lavorju, f'xi fostqa, illi la jkollna aċċidenti tat traffiku u la nqabdu minn Mart u xelle. Nafu jagħmel hekk. U lanqas ma jfisser li Alla skont il-għan tiegħu mhux kapaċi li jgħaddina minn provi. Jgħaddina minn provi per joħroġna rebbeħin. Joħroġna rebbeħin fuq dak il-provi. Is-sitwazzjoni tagħna llum fatti l-Apostlu Pawlu tkellem ukoll fuq kif kemm kapaċi naslu f'ċerta estremitajiet, f'ċerta kriżijiet, emerġenzi tal-ħajja. Fit-2 Korintin kapitlu 1 jgħid: ma rridukomx tibqgħu ignoranti l-aħwa rigward l-afflizzjoni illi esperjenzjajna fl-Asja, illi konna mtaqlin eċċessivament. Kien qed iħoss tant peaceful, wis aktar mill-abbiltà tagħna. Hekk illi tisprajna saħansitra milli ngħixu. Pawlu kien wasal biex kważi jaqta' qalbu. Din realtà. Is-salmi jistednuna striħu f'Alla, però ma jfissirx illi ma ngħaddux minn konflitt. Illi ma nkunux nafu x'jiġifieri l-tiħiljies, l-iskoraġġiment. Is-salmi fakruna fejn għandna nmorru. Nerfa' għajnejja lejn l-għoljiet minn fejn tiġi l-għajnuna tiegħi. Pawlu hekk għamel. Infatti aħna kellna s-sentenza tal-mewt fina nfusna jgħid. Imma ġralna hekk, isimgħuha, sabiex ma nafdawx fina nfusna. U din hija l-marda tagħna, din hija t-traċedja tagħna. Illi aħna għandna ħabda nafdaw fina nfusna. Alla idaħħalna ħajdu hekk fil-gwaj, fil-awċ, biex ma nafdawx fina nfusna, nitalmu ma nafdawx fina nfusna. Iżda f'Alla li qajjem il-mejtin. Bħalma Alla fil-bidu ħala ismew utolat mix-xejn, issa Alla qatt fadallu il-juri l-omnipotenza grandjuża tiegħu filli kull bniedem illi jkun għex fuq wiċċ l-art Alla għad iqajmu mill-mewt. Dan huwa Alla tagħna, Alla tar-reżurrezzjoni. Alla diġà urina l-qawwa omnipotenti tiegħu filli qajjem il-Ġesu ta' Nażaret, ibnu stess, minn bel imwiet. U dak li għamilna nsara, dak li għamilna wlied Alla. Għax nemnu li Alla huwa sovran fuq il-ħajja u fuq il-mewt. Alla ħelisna minn periklu hekk mortali u se jeħlisna fih it-tamajna li se jibqa' jeħlisna. Bħassal mistamela Pawlu jaf li iva għalkemm nistgħu ngħaddu mill-wied ta' dell il-mewt ma nibża minn ebda ħsara. Għax Alla huwa l-għajnuna tagħna. Alla jeħlisna skont lan sovran tiegħu. X'jiġifieri sovran? Jiġifieri Alla għandu ħsieb intenzjoni għal kull wieħed u waħda minna skont kif jidirlu u l-aħjar. U għalhekk ma nix għalfejn la ngħiru għal xulxin, anzi jridu nissapportaw xulxin għax nafu li Alla u Alla tagħna l-koll illi huwa favur tagħna. Alla dejjem iżomm il-ġid etern tagħna.
aħna naraw vista qasira. Alla għandu pjan illi itul għall-eternità kollha. U qed jippreparana għalih. U min issa qed jgħidilna ejjew għandi. Tridu l-mistrieħ, tridu s-solliev, tridu l-protezzjoni, ejjew għandi. Nerfa' għajnejja lejn l-għoljiet minn fejn tiġi l-għajnuna tiegħi. Amen.